B'mod immedjat hemm bżonn li dan il-pajjiż jibda ġlieda fil-konfront tal-abbuż ta' droga. Dan kien l-appell li twassal mill-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti wara li fil-ġurnal Times of Malta ġew irrapurtati abbużi mid-droga kokaina fl-istabbiliment ta' divertiment fil-Belt Valletta. Li issa morna fl-estremità li kulħadd qed jitkellem fil-miftuħ dwar dak li jkun għaddej quddiem għajnejn kulħadd. Skont l-investigazzjoni li saret mit-Times ġie nnotat kif il-Belt Kapitali spiċċat bħal mekka għal droga. Fil-fatt il-ġurnalisti daħlu fatt ta' stabilimenti fejn uħud minn dawk preżenti deru bl-effetti ta' persuna li tkun ħadet il-kokaina, fosthom imissu imnieħirhom. U dan apparti li f'diversi postijiet fit-toilets deru traċċi ta' trab tal-kokaina. Fil-fatt mhix xena rari li wieħed jara gruppi ta' rġiel deħlin flimkien it-toilet biex jieħdu droga kokaina. Boħrajn saħansitra ġew innotati jieħdu droga fejn jista' jarahom kulħadd, frokna daqsxejn imwarba tal-istess stabiliment li jkunu fih. Studji li saru kif fl-aħħar snin il-kokaina żdiedet fil-popolarità tagħha f'pajjiżna. Batta residenti Beltin kemm il-darba rrappurtaw li raw persuni jagħmlu użu mill-kokaina anke fit-toroq tal-belt. L-MHRA insistiet li ma taħsibx li l-belt hija l-unika mekka ta' droga f'Malta, iżda l-pajjiż mod kollettiv. Dan huwa riżultat ta' żieda fl-abbuż mid-droga f'attivitajiet soċjali differenti u varji. Dan kien il-motiv li wassal lill-MHRA sabiex tkompli tinsisti li b'mod urġenti seħ diskussjoni nazzjonali. L-MHRA appellat sabiex ikun hemm forma ta' qbil kontra dan l-abbuż sostanzjali ta' droga. Hekk kif insistiet li din materja nazzjonali li teħtieġ l-għaqda u l-kollaborazzjoni. U fi kliem l-MHRA stess Malta ma tistax tħalli din is-sitwazzjoni teskala aktar.